Minn Londra l-Malta. Qed nitkellmu fuq il-Bendy Buses li għal dawn l-aħħar xhur kienu qed joperaw bħala parti mill-flotta tal-Arriva. Bendy Buses li ilhom għal xhur sħaħ fuq l-aġenda politika lokali u li iżda issa saħansitra sabu post fuq l-aġenda politika ta' ħadd ħlief Boris Johnson, is-Sindku ta' Londra, waħda mill-akbar bliet fid-dinja. It-tlieta filgħodu Johnson kien wieħed mill-kelliema ewlenin fil-konferenza annwali tal-Partit Konservattiv Ingliż. Id-diskors tiegħu kien milquh b'entużjażmu kbir mill-attivisti preżenti. F'parti mid-diskors tiegħu Johnson tkellem dwar il-kisbiet li għamel kemm ilu jmexxi l-Belt Capital Ingliża. Fost oħrajn semma kif is-sena li għaddiet irnexxielu jeħles lil Londra mill-Bendy Buses bit-tir li joffri servizz aħjar ta' trasport pubbliku. Iżda mhux biss. Żied b'ton ta' sodisfazzjon li dawn il-Bendy Buses issa blajmihom aħna l-Maltin. Is-Sindku ta' Londra qal li dawn il-Bendy Buses issa qegħdin jimblukkaw it-toroq ta' pajjiżna. Broken-backed diplodocus of a bendy bus, jackknifed over our yellow box junctions like a beached whale as it was, which was made. Where was the bendy bus made? Now clogging up the streets of Malta, I'm delighted to say. Id-dikjerazzjonijiet ta' Johnson ma niżlu xejn tajjeb mal-Gvern Malti, tant li tard wara nofsinhar il-Ministru Austin Gatt ħass il-ħtieġa li joħroġ stqarrija ta' tweġiba. Il-Ministru Gatt iddefenda l-għażla tal-Gvern li jmur għal Bendy Buses u qal li jrid iserraħ ras is-Sindku ta' Londra li n-nies f'Malta huma komdi bis-servizz tat-trasport pubbliku. Skont Austin Gatt bil-Bendy Buses illum hawn anqas konġestjoni fit-toroq ta' pajjiżna. Żmien tal-bużullotti għadda. Inħallu lilkom taslu għal konklużjonijiet tagħkom.